Ovvjament, meta ħareġ il-każ konna aware illi dawk kienu involuti f'xi ħaġa korruzzjoni kbira. U konna aware ukoll ma konniex ignoranti illi Muscat imdaħħal magħhom. Illi Muscat imdaħħal magħhom fil-korruzzjoni. Di temmina ġifieri, inti persa. Le, mhux nefhimha, mhux nemmina għax għalija hija fatt. Fis-sens illi da Muscat, l-ewwel ħaġa jiena jgħidu minnu Muscat, Muscat mhux bniedem tan-nik. Muscat huwa bniedem intelligent ħafna. Bniedem psikotiku u narċisist. U jien dawk xi kultant ma nindunax bihom dawk il-features partikulari f'karatteristiċi fil-persuni. Forsi qatt ma ndunajt li kien hekk hu. Imma rrealizzajt eventwalment li huwa hekk. Soċjopatiku żgur, psikopatiku ma nafx, ma soċjopatiku żgur. U narċisist żgur. Xi ddefinixxi għalik soċjopatiku narċisist? Li ma jħoss empatija hu. Ġifieri, u Joseph Muscat għadu sinċerament jemmen li qatt m'għamel xi ħażin hu. Ġifieri hu sinċerament jemmen li m'għamel xi ħażin Joseph Muscat. Anke jekk imur il-ħabs da. Sewa. Xorta sinċerament, ġenwinament ħajbqa' jemmen li qatt m'għamel xi ħażin. X'i għalek taħseb li hu hekk imma? Li huwa soċjopatiku. Imma l-fej taħseb li huwa soċjopatiku. Soċjopatiku hekk ikun. Soċjopatiku qatt ma jkollu feelings of regret. Le fimtek. Jkollu feelings of regret għalih biss li speċi stajt nagħmel aħjar għalija u hekk speċi ma mhux stajt nagħmel aħjar. Id-definizzjoni fimta li qed nistaqsiju għalfejn għamilt dik l-analiżi fuq Muscat u konkludejt li da soċjopatiku. Ħafna raġunijiet. Imma speċi biex niġi mill-bidu għax inkella naġġel. Fis-sens aħna konna nafu li u kien imdaħħal magħhom fil-korruzzjoni. Għax inti mussa żomm żewġ persuni korrotti ħafna. Tinkutax ħanaslu għalija, ħanaslu għalija. Imma spjegali għalfej it's a big statement sa għalija. Huwa statement li jabli ma nafx għax rajt xi ħadd jagħmlu fuq il-medja. Lejn ċert minn din ħaġa. Ma għalfej taħseb xi waslek li taħseb li Joseph Muscat għandu daw it-trejts. Le, għax hu għamel ħafna ħażin u m'għandux regrets u tal-li ġara. M'għandux regrets. Għax hu stess qalu li m'għandux regrets. U stess qal m'għandux regrets u mhux tal-li hu stess qal li m'għandux regrets, tal-li ikkondizzjona l-partit biex jemmen illi li ġara huwa ġast aberazzjoni u żbalt erba minn nies li għandhom jiġu jiġġudikati bl-istituzzjonijiet li qed jaħdmu u kollox jibqa' dej kif inhu. Sewa. Ġifieri mhijiex problema strutturali di, fej għandek litteralment organizzazzjoni kriminali li kienet qed tikkmanda l-gvern. Mhux qed ngħid għall-Partit Laburista tax hawnhekk fejn isir l-iżball. Il-Partit Laburista mhuwiex organizzazzjoni kriminali. U vera hija akkuża klassista ħafna di. Maħallija. L-organizzazzjoni kriminali mhijiex il-Partit Laburista. Jien naf nies fil-Partit Laburista ħafna li ma jaqblux ma' Joseph Muscat. U jafu li Joseph Muscat għamil ħażin, imma xorta jagħmlu l-ġbir ta' fondi u xorta jagħmlu l-attività fil-komunitajiet tagħhom u huma importanti fil-komunitajiet tagħhom daw in-nies. Ġifieri l-Parti Laburista huwa xi ħaġa kbira wkoll, mhuwiex xi ħaġa monolitika, laqqas. Imma eħe, l-Parti Laburista kien maħkum minn entità kriminali, Muscat u sħabu. Sewa, ma allura l-Panama Papers tlaqna minn hemm. Panama Papers aħna ndunajna li Muscat kien involut magħhom. Sawa. Għax da, Muscat mhux bidem tan-nejk. Ġifieri, Muscat minn tista' tkun il-chief of staff tiegħu titnejjek bih, palma għax Muscat hekk qal darba. Muscat darba qal, jien ġej tradut u beda jgħid għax jien. Kien saqsitu mezzola minn għalija. Nsejt eżatt kien il-kuntest, imma kien qal jien ġej tradut u speċi jimplika li chief of staff tiegħu tnejjek bih. Muscat mhux bidem tan-nejk. Muscat bniedem intelligent ħafna. Mhuwiex it-tip ta' persuna li ħaj jittollera nies jitnejku bih. Da ma tnejkux bih, Muscat kien involut magħhom għalhekk żammhom hemm hu. U fil-fatt aħna konna ċerti minna, tant konna ċerti minna li aħna l-Muscat għadniglu isma. Qabel l-elezzjoni ta' 2017, il-kondizzjoni tiegħi u ta' varjiet u ta' ħafna nies oħra fil-partit. Mussa nsemmihom, ħansemmi l-varis ta' xu tipo tġaqalhom ta' daw l-affarijiet. Imma ħaddieħor ma mettix speċi. Alright, tipu ħafna nies fil-partit li kienu
kontra u tkellmu kontra Muscat u għamlu l-pozizjoni tagħhom pubblikament ma ħallux xejn. Fil-partit li huma nies li eżatt huma nies uffiċjali ħafna u anke ministri fil-kabinet uffiċjali ħafna. Li kienu konfrontawh fil-ħeddan il-grupp parlamentari jekk dak it-tip. Ejja, mhux biss anke fl-istrutturi tal-partit u postijiet oħra. Allulu inti jekk m'inti se tbiddel il-chief of staff, aħna mhux se nibqgħu nissapport jawk. U ħafna min-nies li qalulu hekk konna konxi u aware illi hu kien involut magħhom. Ġifieri aħna we were giving him a pass litteralment. Fimt, imma inti kif tista' ma tagħtix pass il dal-persuna meta ħallik tikteb il-liġijiet, fimt u tagħmel il-liġijiet kif trid inti tifhem, ġifieri mhux jien biss of this situazzjoni, kien hemm ħafna nies oħra f'dis situazzjoni. X'Muscat tagħmel ħafna affarijiet tajbin li dawk kollha ġew overshadowed. Ġifieri tajb insemmuha. Jiena naf inkun oġġettiv ukoll. Alright, ġifieri aħna konna f'dik is-sitwazzjoni. Il-Muscat qed ngħidlu isma', we'll give you a pass on your corruption. Imman trid tbiddel il-chief of staff u tagħmel clean slate. U Muscat fil-fatt kien wiedna li ħajqabba chief of staff ġdid. Li għandi l-isem tiegħu insejtu mandi fl-email. Għax kien batilna email ukoll. Mhux hu kien bat u kien qal lil xi ħadd u dan ix-xi ħadd bat lilna kollha u qalilna Muscat fl-elezzjoni ta' wara 2017 ħajbiddel il-chief of staff u chief of staff il-ġdid ħajkun dan. Għandek aċċess għal ieħda l-email? Ejja, mela speċi. Taqsam magħna at a point. Ejja, nista naqsam. Taj, bat fil-break naraw. Ibqgħu magħna, kif jagħmellek Pep, ibqgħu magħna għax wara l-break ħankunu nafu min kien se jkun il-chief of staff flok. X'kien jismu? Kit X'Kembri. Qed inkellem in-Ċiniż imma. Għax ma rridx nikser it-tras tagħhom. Jew forsi le għandna. Mela. Meħed, ġifieri le ma di rekordit imma ġifieri. Sewa. Jekk m'għandix xi għandi ħadd ieħor żgur, tkun rekordit xi darba żgur. U di kontu tagħmluha f'dal kuntest preċiż li qed tgħid inti x inti qed tgħid. Ija le, mela Muscat. Mela, mela, mhux ovvja. Mela, mhux ovvja. Mela, mhux ovvja nfwiċċu anke bl-emails kollu ngħidulu hekk, ġifieri, mela. Li nafu li inti korrott? Ejja, mela, u jeżistu ħafna emails. Inti ħajta fil-sinek x'imkien għandek hekk x'waħda tiġri. Ħaddieħor m'għandux ħajta fil-sien ukoll, imma kapaċi jżomm l-affarijiet ġewwa. Ġifieri konverzazzjonijiet bħal daw fil-kabinett isiru ħafna u hemm ħafna. Evidenza miktuba wkoll mhux minni biss, ġifieri. Tajjir u anke fuq mistresses u hekk jgħidu xulxin, ġifieri. Fuq kollox jgħidu xulxin, ġifieri. Imma jien forsi. Bejn membri tal-kabinet stess. Ejwi. Daw il-minuti fejn sibuhom dan ikunu pubbliċi għalija dan. Bew free l-FOI ħanibatu FOI, isma' waqt li għadna kemm tibatu waħda. U l-Muscat għamiltulu dal-speċa ultimatum kien. Eżatt, le, kien ultimatum u konna dnilu speċi jew tbiddel il-chief of staff jew ma nibqax nissapport jawk. U ovvjament ma bidlux il-chief of staff. Imma għallulkom li għallulkom li ħajbidlu u ma bidlux. U ma bidlux, un bat ħarġet l-ħbar ta' 17 Black, resentment kompla jizdiet, sa' kem eventualment ħarġet ta' Jurgen Fenek un bat saret deċizjoni inevitabli politikament xi trid tagħmel inti jew ħadd issapportja l-organizzazzjoni kriminali jew ħadd issapportja l-progress fil-pajjiż. Grazzi tal-li tissegwu l-podcast, grazzi l dawk kollha li diġà qegħdin fuq il-Patreon tagħna mingħajrkom dax-xogħol ma jistax isir aktar minn hekk jekk inti taħseb li dan kollu li qed nagħmlu ndi b'xi mod valuri u wasiewi f'ħajjitkom inħeġġiġkom titlu fuq il-Patreon tagħna li huwa patreon.com/johnmallija. Tagħtu l-kontribut tagħkom minnaħa tagħna aħna nwedukom li se nibqgħu sejrin gas mat-tarnak.